Żgur li dan huwa żmien diffiċli ta' sofferenza u inċertezza kbira għal ħaddiema kollha madwar id-dinja. U għaldaqstant felu is-77 sena mit-twaqqif tal-ikbar għaqda tal-ħaddiema, il-Workers Union, xorta qed tiċċelebra dak kollu miksub matul iż-żminijiet iżda wkoll qed inħarsu lejn il-futur. Futur ta' dinja ġdida tax-xogħol li tkun tippremja l-bżulija u jirbaħ fiha kulħadd, is-soċjetà, il-ħaddiema u min ħaddem. Il-proposti li ressaqna bħala Workers Union għal budget li jmiss huwa sosten biex dak li għaddejjem minnu palissa ma nerġgħu ngħaddu qatt iżjed. Għamilna proposti biex il-ħaddiema u min ħaddem flimkien jaħdmu u joħolqu dinja ġdida remota li kulħadd jirbaħ fiha. Qed nipproponu wkoll biex jidħoloq fond li fih min ħaddem jagħmel 75% tal-paga ta' kull ħaddiem biex f'każ li jerġa' jkollna kriżi oħra, il-pagi jkunu jistgħu jiġu koperti. Ma jistax ikun li wara tant snin ta' tkabbir ekonomiku u profitti kbar min ħaddem spiċċa li l-gvern irid joħroġ miljuni f'pagi. Dan m'għandu qatt jerġa' jseħħ. Għalhekk f'din l-okkażjoni ta' 77 sena anniversarju tal-Workers Union inħarsu l-qudiem biex dak li ma kenniex il-kuraġġ nagħmlu fil-passat issa għandna opportunità unika li nagħmluh. U dan nagħmluh il-kol flimkien bid-dialogu soċjali qawwi kemm fuq livell nazzjonali kif ukoll fuq livell Ewropew biex dak li nħloqna għalih nibqgħu nħadnuh u nibqgħu nemmnu fih li l-ħaddiem jiġi l-ewwel u qabel kollox.